Nan nilqakom għal 5 podcast. Illum is-Sibt filgħodu, qed jintoġob ħafna matul il-ġurnata s-Sibt u ħafna minn nisa jkunu qed jirranġaw id-dar nasfu. U l-ġieli għadu jaraw il-podcast. Jew jitrenjaw. Ġdejja għandi l-lum huwa ħabib kbir tiegħi. Għanna storja jenu. Daniel Bogdanovic, li huwa champion tal-futbol għawċi dis-sena ma' Kelċev. Forsi ftit ħasbu li Daniel sa jirbaħ il-lig, għajjeb, għax kien hemm ħafna għajat li sa jkun hemm ħax-Xewkija, bħala Jessirem, bħal Nadur, bħal Qara. U kulħadd jgħid għax jien għamilt 11 sena, għaw biex niltaqgħu jew konna naħdmu flimkien fil-Goals of Sports Board flimkien. U konna nqogħdu nitkellmu fuq il-futbol. U Daniel huwa bniedem li ma tantx hu ħelu meta jkun fil-ground. Tajjeb, għax serju wisq, anke bħala coach, serju wisq. Wara right, imma fil-ground serju kien hawn ħafna għawċi jibżgħu joqogħdu taħtu. Tajjeb għax hu jibes. Però dwar Daniel nitkellmu iżjed. Nilqak Daniel magħna nieħu gost li ħanitkellmu dwar il-futbol għawċi u l-futbol Malti kif sar illum. Inti labt sew ma' Malta, man-Nazzjonal, Bulgarija, l-Ingilterra u diversi oħrajn u Malta. Niftakarkom naqlalek meta bdejt mill-ewwel ma' Naxxar, kont il-biss ma nafx tiftakar Simon u għandna Simon ukoll hawnhekk Farrugia. Tiftakru meta kien ma' Naxxar fil-miliet li bes il-bannu mżatar Father Christmas kien ngħid li jien niftakar. Ma nafx għaliex. Imma jien xorta niftakar kont għamilt intervista fil-ground ta' Desco Stage li kien għadu jibda. Inġi missierek, inti t-tifer miegħu, ħajjek tifel missierek, u kien coach miegħi, beda bħala coach ma' Ħamrun, vera jew le? L-għunet nirek ninsakum tal-istidina. Iva kien beda bħala coach ma' Ħamrun, kontatni zaħirin, 15 sena. Mux mittu, reżjem kont mużżaj. Iva, missieri kien coach għal-antika ħanidu hekk. Coach serju, disciplinat ħafna. U dak iż-żminijiet naħseb l-mentalità fil-futbol Malti sfortunatament ma kienx waħda adattata għal coaches li kienu professjonali ħanidu hekk, kienu stretti ħafna. L-lum ovvjament fejt inbidlu, imma dak iż-żmien kien diffiċli għal coach bħalu li jirnexxi ngħidu hekk. Imma ovvjament għajna hawnhekk u sab triq oħra mal-Afrika, u għamel ħafna tul ta' żmien kbir coach għall-Afrika. U jiena bdejt il-ħajja tal-futbol propja tiegħi minn 16 sena għal fuq. Għammu ġiġi, tara? Il-mami. Ngħidlek onestament ma niftakarx. Ma niftakarx. Ma niftakarx. Sejfrejk għax jien niftakar kont rajta fil-bidu. Ma niftakarx jista' jkun ma jekk ġiet ġiddarti. Onestament ma niftakarx. Il-mami kienet ta' dan l-isptar, kienet midwife. So, naħseb il-ħinijiet ta' xogħol u hekk ma kienux jippermettu li Inti tħossok Malti? 100%. Għax għabex inġi kien għaw Simon, inti ma tħossokx Malti, vera. Malti. Ma Malti. Jiena ngaranti li kiena Malti iktar Malti minn ħafna Malti. U l-futbol fejn labtu l-ewwel? Il-Libja? Għax intom kont twilidt il-Libja ma? Iva, twilidt il-Libja. Insomma, ħankunu ċari. Għax il-papa huwa minn fejn eżatt? Minn Montenegro.
Montenegro u l-mama Slovena. Iva. Però kontu tgħixu l-Libja. Missieri kien U coach. twilit hemm. Iva, twilit il-Libja. Ġifieri tgħallimt il-futbol hemm. Bdejt bħala futbol hemm, mbagħad ovvjament fejn kien imur missieri konna mmur miegħu. Libja, South Africa, lura l-Jugoslavja, dak iż-żmien Jugoslavja kienet. Mbagħad rġajna morna l-Libja, mbagħad morna Tunisija. Insomma fejn kien imur missieri kont imur jien. Sa jisu 14 sena. U qatt ma tħajjart tmur lejn il-Jugoslavja? Le. Jiena dak il-pajjiż X'ħabbejt Malta? kollox. Nies, il-kultura. Taf meta inti bħala bniedem tmur ġo post. Jista' jkun restorant ta' ġifieri. Fej mor ġo dak ir-restorant u laqtek and you always go back. Waqt ikollok tażel restorant, dejjem isemmi l-istess restorant. Jiena l-istess għal dal-pajjiż. Jiena qatt ma ħassejt kif jgħidu tal-għani appartenenza li I belong somewhere. Dan huwa l-ewwel post fejn ħassejtni I belong somewhere. Meta ġejt ta' 15 sena. Ovvjament naħseb meta tkun tifel minn meta titwieled sa 14 sena, let's be honest, ma tkunx taf x'inhu jiġri. U ħafna vjaġġar minn pajjiż għal ieħor allura m'għandix bażi naħbieb qatt ma kelli. Imma ġurnata dak huwa jekk wieħed jista' jisqasini x'inhu mill-passat tiegħek li tixtieq biddel. Il-childhood li jkolli ħbieb li tista' ngħid isma' we went to school together. Għandi childhood friend li konna morru skola flimkien u hekk jiena kont nagħmel sena sentejn ġo skola and we go somewhere else. Jiena ħbiberija absolutely nothing. Meta kont tfal ma kelli xejn. Kont ngħix ġew dar dixxiplinata ħafna, so ħruġ ma kienx permess. Illum jistaqsuni ħafna x'inhu l-pari li tixtieq tagħti l-żgħażagħ biex jirnexxu hekk. Lil-libnek. Daqt ngħidu żgħażagħ. Eżatt, jien hekk issaqsi l-libni tgħidlu illum Dejan għandu 23 sena. Għadu kif għala 23. Jekk tgħidlu kemm darba toħroġ f'sena. Toħroġ, meta ngħidu ħruġ. Night out. Mhux toħroġ mat-tim tmur tikol ġo ristorant. Jew ma' ħbieb mort. Clubbing. Qed nitkellmu clubbing. Inti tafu Simon, kif qed jew? Ija. Ma toddomx wejt waħda. Literalment ma toddomx fil-miliet joħroġ fil-festa tar-raħal. Fejjex. U forsi xi celebration meta nerpu xi tazza jew hekk. Dawk huma. Ma joħroġ. Absolutely dedicated to the sports. Però inti nafta tiftakru sew il-Daniel. Inti bniedem dixxiplinat ħafna. Fejn jidħol futbol qed nitkellem. Tajjeb. Issa l-ħajja tiegħek jekk hix dixxiplinat għalhekk ma nafix aktar ħin. Imma fejn tidħol futbol dejjem hekk kont u niftakar li kont nisma' ħafna, speċjalment meta jiena għamilt snin ngħix Għawdex u inti kont riflettlek kont tgħix Għawdex ukoll, li l-bugi hekk jafek kulħadd il-bugi. Il-bugi ma tantx hu maħbub minn ċertu plejers anke għawxin, għax serju wisq, dixxiplinat wisq, idejjaqhom. Verek int? Ara. Tgħallimhom ħafna ma ndejjaqhom. Jiena garantilek għandi 25 plejer fit-tim. 25. Mill-ewwel sal-aħħar wieħed kien ngħidlu jidħol ġo ħajt għalija. Ma għalekx iddejjaqhom mela. Ġonni naħseb illi meta tħares lura aħna kollha għandna ċertu età. Il-ġenituri tagħna kienu jdequna. F'xi mument jew ieħor, għadu kien nkellem Daniel illi missieru mid-dar kien strett, kien ħadd. Dak iż-żmien kif tara inti mill-lenti tiddejja. Illum il-ġurnata, looking back, tgħid speċjalment meta ssir ġenitur inti, tgħid kemm kellhom raġun hemmhekk jew kemm kellu raġun missieri kemm kellha raġun ommi, u l-istess fil-coaching.
li qed jitrasmetti Daniel u nies bħalu trasmissjoni ta' disċiplina, ta' serjetà li sfortunatament hawn Malta nieqsin minnha. Nieqsin mhux fil-futbol biss, nieqsin bħala poplu. Jekk jiena ġejt hawnhekk u huwa pparkja fuq double line u hija għamel hekk u hija għamel hekk isu kollox jgħaddi. Dik hija ħażina, dik hija mentalità ħażina, mentalità forsi iktar mhux Maltija biss imma Mediterrana. U forsi dik li żommna minn nagħmlu ċertu avvanti fil-ħajja, b'mod partikolari anki fil-futbol. Allora meta bniedem, player, isib, coach bħal huwa Daniel li huwa dixxiplinat ħafna, jiena Daniel nafu minn żmien ilu li segwejtu Malta, barra minn Malta anke tleħdeq meta kien ma' Barnsley. Jiġifieri tara illi dak illi huwa jgħid jipprovi trasmetti il-players minn kelliema xi kultant forsi fl-età tagħna tagħhom ġewwa kollha jkunu we're talking about let's say from 18 till maximum 30 il-players maximum demorru. Forsi ma tantx ġewwa ċertu, imma deep down ikunu jafu illi li qed jgħidilhom il-coach f'dan il-każ Daniel huwa l-aħjar tagħhom u bekk kif qal huwa ikunu lesti jidħlu ġo ħajta għalihom. Jiena għalli għaffirru għal-missieri, ġiri kien idejjani bli jgħidli, imma ovvjament għad jidħol ġo ħajta għalih. L-istess għal-coach u għal-missier ta' tim. Issa, jekk ma jkunx disciplinat coach, kif jistgħu xi tim qudiem? Jekk il-coach ma jnexxilux iżomm id-dressing room maquda, coach irid ikun iktar speċjalment ċertu livell iktar manager mill-coach, ħafna drabi minna fejn semmu bħalissa mit-tazza tad-dinja. Għandek ċertu timijiet kbar, ħanedu Franza. Fost il-favoriti rebħet tazza tad-dinja u tal-għawa timijiet il-lien. What can Deschamps transmit to the players? Naħseb iktar il-players jgħalmu l-coach, mill-coach jgħallem lila. Taqbel maħħari? Ħafna drabi. He has to be there. He has to be decisive, specialment substitutions pjan tattiku. Imma l-players tantu ma intelligenti dal-players li għandu. Sewa, qed insemmi Franza pajjiżi oħra da. Illi allura has to be more of a manager illi żomm għax mhux faċli li żomm team maqut, skwadra 26 player hija maqut, mhux faċli, aħseb wara 26 personalità bigo trement kif ħażhom ma' maqudin. Dik it's not easy. Naqbel fuq li tgħid għax għandna eżempju ċar naħseb sena l-oħra għax inti semmejt il-Franza. Il-kombinazzjoni wieħed jista' jara l-Kylian Mbappé. Eżatt. Real Madrid u Franza. Real Madrid u Franza. Meta kien hemm Xabi Alonso ma' Real Madrid, Mbappé kien plejer mediokri. Ma kienx Mbappé li nafu aħna. Kif inbidel il-coach? U jgħid jara anka ma' Franza. Meta jkollok dak it-tip ta' players. You cannot tell them how to express themselves. Titħallih. Inti meta bħala coach ta' taħdem ma' ċertu players. Hemm ċertu defensive structures li you expect from them. Ma when it comes to expressing themselves. Tħallihom jilagħbu. Titħallih. Mbappé kif ħatajlu isma' tagħmilx dil-ġirija jew tmur li xem jew tmur li xem. No, ma tistax. Għax inti dat tip ta' player ħajrebħek il-lob. Dal-każ Franza għandhom 5 bħalu. Però jien niftakri. X'inhi kollok ftit ħin liberu, niftakar meta konna naħdmu stess uffiċċju. Inti taqbad tara jien moħni b'xi ħaġa oħra fuq Facebook. Inti dejjem tara biċċiet tal-futbol, biċċiet minn coaching, biċċiet minn imma il-ħin kollu kif ikollok iċ-ċans. U bħalek kien hemm għax irid insemmija Melania Bajada. Hija coach tan-nisa ta' futbol. U kontu titkellmu intu titkellmu fuq il-coaching u fuq il-futbol. Ma x'inhu dal-futbol ġo fik? Dan ġej mid-DNA Jugoslav? Taħseb li Malta hekk nistgħu nimxu kif konna nies bħalek jew coaches barranin. Imma jista' jkollna coaches Maltin li jkunu naqra disciplinati jew inkella il-futbol jgħixu bih, jgħixu minn moħħhom
biex jgħixu bil-flus, ġifieri. Il-kultura u l-DNA taffettwa ħafna ħanejdu hekk. Hemm ċertu natural instincts bħala bniedem li jkollok. Dawk jiġu minn DNA, jiġu minn ġenituri, mill-kultura, insomma. Sfortunatament il-coaching, jekk niġu fil-coaching, hemm ħafna coaches Maltin li huma kapaċi ħafna. Imma sfortunatament ma kinux esposti on high level football bħala players. Allura hemm ċertu naqsijiet fil-know-how how to do things in a certain way. Għalhekk ħafna clubs ma jissograwx jagħtu ċans il-coaches Maltin. Mhux għax m'għandniex coaches kapaċi. Għax li kien għandi 20 plejer barrani fit-tim l il-ġurnata. Ħalli għalien kompaniji li qed investu fil-clubs Maltin jġibu l-coaches tagħhom, dik storja oħra. Imma bħala coaches Maltin hemm ħafna jien għadni kif għamilt il-pro license. U fil-grupp tiegħi hemm nuklu ta' coaches, qed nitkellmu Andrix Kembri, qed nitkellmu Brian Said, Andrew Cohen, li naħseb level ta' coaching għoli ħafna. U dak huma tip ta' coaches li they need to be given a chance. Però inti issa qiegħed għawdex. Naħseb fil-bidu tal-istaġun attemment jew emmen xi ħadd li ħadd jeħduh il-ligi u sa tiġġieldu biss għalik għeġel. Le ħara. Int kont emmen kont qegħdhom tagħna dik jew le. Jiena l-ewwel ġurnata meta bdejna l-taħriġ tal-staġun li għadda. Għattilhom, we are going to win the league. U players kollha baqgħu jħarsu lejja. Kont tara f'wiċċhom li ma jemnux. They didn't believe it. Tal-barranin, ovvjament. X'għamil differenza? Tara minn fejn kun ġejjin ukoll, tinsiex dan tim li kien għandu kemm waqa' Eżgur. fil-tieni diviżjoni ta' futbol. U l-istess tim li rebaħ il-kampjonat L-istess tim L-istess tim li waqa' rebaħ il-kampjonat. Kien hemm xi ftit irtokki żgħar, imma Kien il-coach, Jon, dak mhux għalija biex ngħidu. l-administrator, għax għalfin Grek naħseb jien ukoll. Kombinazzjoni ta' ħafna affarijiet. Imma naħseb l-iktar ħaġa li għamlet il-differenza u hemmhekk niġu għax jgħidu li il-bugi dixxiplinat. Jekk ma jkollok disċiplina, mhux ħajkun hemm serjetà. Għax inti meta taħdem ma' 25 plejer. Kollha ħajkunu seri. Le. Jien għandi żewġ Brażiljani fit-tim, kaxxa ġenit mill-jum. Tgħidlhom għandek pre-workout ta' gym. Jgħidlek orajt imur il-gym, jagħmel tnejn u jgħid ilgħab il-mobil. Jidħol fil-partita jiskorja tnejn. X'għajdlu? Taf kif ġifieri maniġġa toħloq bilanċ fil-tim, imma mhux kulħadd serju. Issa trick hija fl-opinjoni tiegħi li how can you take this group of individuals and make them believe? That's all it is. You need to make them believe they can win. Titaqleb il-mentalità ta' players minn losers li players li mdorin jilabu fit-tieni diviżjoni, mdorin jilabu ma' timijiet li jġildu biex ma jaqgħux. Rid aħna wieħed jgħid li l-iskwadra li kelli jiena meta ħadthom fit-tieni diviżjoni, fl-iskwadra kollha ma kienx hemm plejer wieħed li qatt rebaħ xi ħaġa. Xejn. Rebaħna l-kampjonat ta' tieni diviżjoni, ovvjament kien żbilanċ kbir fil-kwalità. U f'dik is-sena wieħed irid jgħidu li wasalna fil-finali ta' GFA Cup bl-iskwadra ta' tieni diviżjoni. Ovvjament kien hemm ħafna ritokki, ħafna tibdil. Dan l-istaġun kulħadd kien jgħid raba post tajjeb. Il-5 post tajjeb. Nissalvaw l-ewwel staġun u nkollna kampjonat komdu. Tajjeb. Għalija dak il-klim jeżistix. Min ġerġa flik, inti tirbaħ. U għalhekk kultant tiskantani kif qajt għawdex. John. Anka bħala plejer l-ewwel ħaġa. Imma bħala plejer. Ma minn lat. Ħanejġu għax hawn min forsi it-tfal iż-żalli qed jarawna fil-podcast ma jafux.
Ġejt Malta. manna xar. John, jekk ħajsemjon kollha, jiswiċċa programm. Jura, ma barra. Ma barra, mela Lodiġa, Bulgarija. Cisco Roma, Ċernomore Varna, Bulgarija, Lokomotiv Sofia, Bulgarija, Barnsley FC, Ingilterra, Sheffield United, Ingilterra, Blackpool FC, Ingilterra, Notts County, Ingilterra. U Malta. Slima, Valletta, Floriana, Marsaxlok, U għawdex, Xewkija Tigers. ma xewkija Tigers. U ħattilhom il-lig. Nkella ma fiex rebbi. La, Le, ma titħajja. Issa tittajdi. Lebda klab Malti ma ġi talbek biex ma Iva, Is-sena talbuk, Iva. Mu John qed jistenna xi ħaġa oħra. Naħseb jiena. coach nazzjonali. Le. Flok jiġi coach ta' tim Malti, jiġi coach Malta b'tim Awċi. ħadimni qabel li kont saqsijilek, imma da ġurdin xi ieħor. John, Ara, il-Victoria Hospice ġew Malta. U they're having fun. Issa ma nitkellmu fuqha. U mixin. Qed tissemmew ħafna li intom kelċem sa tiġu Malta. Mhux dis-sena ma tistgħux, forsi mis-sena d-dieħla. ekku. Inti Żgur. kellimtom? Inna nitkellmu fuq għadil ħaġa sentejn. Nistgħu ngħidu li huwa goal komuni minna kemm minnaħa tiegħi, kemm minnaħa tal-amministrazzjoni tal-klabb, tal-President. Il-klabb ta' Kerċem naħseb l ġurnata. Kull min kien ra il-premises u kif naħdmu hekk. U qed jistgħid li huwa klabb Pratikament self-sufficient ukoll għax Self- għandhom għandhom tours, għandhom jagħmlu l-Aġenzija tal-Ivvjaġġar li tagħmel tajjeb ħafna l-ispejjeż. Is-setup nafu il-President Alvin kemm huwa bniedem illi he's proven fl-isports f'Saudi f'affarijiet oħra aktar fuq bażi nazzjonali milli fuq bażi Kien parrokjali. president ta' Gozo FA. Eżatt, kien preżent ta' Gozo FA, hemm mbagħad nies bħal Albert u nies oħra li qegħdin fil-gwin li huma nies li jaħdmu ħafna, huma business oriented ukoll. Sewa. Allora, żgur li l-homework għamluh sew. U naħseb jiena binar kull disrispett lejn il-futbol Awċi, però staw tista' tasal, you can go further. Bil-futbol, if you want to make a step further, bħal mamlu il-Hotspurs, għatit titħol fil-futbol. U knowing him, Jiena allura nemmen li- inti ma tmur maħat. Jekk ma tixin qabel tara il-kerċem flik Malti. Ara, John, jiena u x'ħanibqa' ma' Kerċem jew le, jiddependi minn dik il-ħaġa. Nkun onest miegħek. Mek jgħidu ġifiri jekk tibqax ma kerċem jekk huma jiġux jiġu Malta jew le. Eżatt. Ibqija ma tibqax ma kerċem. Jiena baqa' li sena kontratt. Naraw Però jidher jaqblu miegħek huma. Jaqblu. Ovvjament. Kemm jirbaħ il-klabb? Ħadd il-lig. Mhux kemm daħħal fil-but qed ngħid jien, il-klabb kemm jirbaħ? Ma jirbaħ xejn ġo. Ma jirbaħ xejn. Għatt il-lik, għatt il-farni. Ara. Kemm infaqtu? Mhux ħansemmi somom kemm infaqna mhux naħseb mhux dover mhux ma nistax nitkellem fuq dawk l-affarijiet għax mhux jiena l-bniedem li imma nista' ngħidlek li nfaqna mijiet tal-eluf u ngħidlek li nfaqna rbaħna il-knockout, il-tazza ta' knockout, rbaħna l-kampjonat u ma ġbarniex naħseb 1% minn dak li nfaqna. Il-punt qiegħed hemmhekk, John. Mill-GFA qed nitkellem. Anke Malta. Meta tkun fil-lower Fatt division. l-empirier lissa ranġaw, għajsi ranġaw. Eżatt, issa qed jittieħed xi ħaġa mill-Clubs True Solidarity Fund. Inti. Hospes ħadu. Eżatt, ħadd il-lik, pereżempju ħadd il-lik Għawdex. Finanzjarjament, x'akkwistajt inti? Pratikament xejn. Kull ma akkwistajt illi. Dawra bit-trak. Il-poplu, jekk kif qed, ħornijiet u trak il-poplu ta' Kerċem ħab pjaċir kienu l-żmien twil it-tieni darba xek. Wara 50 sena. Wara 50 sena, jiġifieri dik biss. Imma l-klabb mhuwiex dawn l-affarijiet biss il-klabb irid isostni
li lu finanzjarjament. Erħdu barra. Dil World Cup purita. Ġon, mux World Cup biss, anki bażi tal-ki domestiċi. Ejja nieħdu, jiena dejjem insemmi. Tkellimna ħafna u Daniel għandu ħafna affini ta' xlab ħafna fl-Ingilterra. L-Ingilterra waħda mill-iktar kompetizzjonijiet prestiġjuża l-FA Cup. L-iktar kompetizzjoni antiki fid-dinja, illum il-ġurnata, issaqsi klab x'ti preferi tiġi rabba fil-lig jew tuħu l-FA Cup. Jgħidek jiġi rabba fil-lig. Għaliex? Għax tħoff il-Champions League. Champions League għandek introjtu finanzjaru kbir, bl-FA Cup fejn tkun ħatepa. Yani jom il-ħamru. Tifhem, ġifieri l-aspett huwa it's all about money. Fil-futbol hekk saru, m'għandek feddu, jekk trid tissostni klabb, jekk il-klabb trid jitla' fuq, trid l-aspett finanzjarju. U għalhekk li żammejtu miegħek it-tifel. Xinna fl-tifel, ġiri kellim ċekin, mux issa, ġiri. ħaġa li ma jafx, Daniel huwa twil, daqsa wieħed jiena. U t-tifel tiegħu għaddeħ sew. Kemm qiegħed 1.9? 194 u 195 Mux ċajt. Però inti kont tgħidli, it-tifel tiegħi il-ħolma tat-tifel u anke tiegħek bħala missi li jilgħab barra. Però baqa' miegħek għaliex forsi jixtieq li tkun ukoll kelċem f'Malta, u jilgħab f'Malta miegħek, propożi ma' tim ieħor. Ifhimni kellna offerti minn klabs Maltin għal dejjan. U tifel ta' ċertu kwalità, ma tantx hemm plejers Maltin bħalu li jkun dak ħafna serju, twil, b'xellugi u difensur ċentrali. Ġifieri għaw Malta mbagħtu minn dik il-pożizzjoni speċjalment ċellugin. Kif pensi għax ma Malta? Ġon mhux ħanidħol fiha u Malti mhux ħanidħol fiha dik li kien naħseb kulħadd jaf għaliex plejers minn hawn ma jsejħux ma' Malta, mhux ħanidħol fiha dik hija politika, dik hija politika. Le mhux għax Awċi, jiena naħseb onestament ħanitkellem ġieli taf kif jien Ġon, jiena li naħseb ngħidha. L-lum il-ġurnata meta plejer jissejjaħ ma' nazzjonal. Il-klabb jidaħħal xi ħaġa jew le? Jafhem. Ma fimtix eżatt, ma jien. Allura jekk lilek insejjaħ li kun nazzjonalin. U inti tilgħab ma' Slima, ħansem Slima, xlab magħhom. Slima awtomatikament għandhom an amount of money which is tal-li għandhom plejer jilgħab Wow, għex li Għax ma tistax sejjaħ plejers minn Għawdex. Għax il-livell ta' Premier League u livell b'rispettu l futbol Għawċi hemm diżlivell. Inti ma tistax bħala nazzjonal, bħala coach ta' nazzjonal, tieħu responsabilità issejjaħ plejer li jilgħab fil-kampjonat Għawċi u tiskarta l-plejer jilgħab eżempju ma' Slima jew jilgħab ma' Birkirkara. Regardless of the quality of the player. Għax huwa tira kontra l-livell f'livell baxx, allura ovvjament ħejder superjuri. Ġibna plejers Awstraljani għas jaf nimissu l-ballun tagħhom mat-tim nazzjonali. Sfortunatament dik hija l-mentalità dik ħażina ta' Malta. Ma jekk tajjeb qed jilgħab fil-livell Awċi, allura qed tgħidilhom. Waqfuh. Għawdex ħajrabu kollha Malta. Għażgur sa ssib iżjed minn wieħed, iżjed minn dejjan hemm xi ħadd ieħor tajjeb Għawċi. Kien hemm. Kien hemm plejers li ġew jilagħbu Malta. Hemm plejers Għawċin li huma ta' potenzjal għadhom żgħar. Imma jiġu Malta. Ovvjament, jiena bħal qara, jiena ħetkellem għalija. Kieku jien il-coach tan-nazzjonal. Knowing me, ma interessanix biex tilgħab Għawdex jew tilgħab Malta. If you're good, you're good. ċans ħantijulek. Ġon, fi żmien Dobrev, late 80s kien ma sirx ta' eżatt iż-żmien. Wara l-telfa ta' 12 wieħed kontra Spanja kien sar Dobrev bħala coach. Kien sejjaħ numru ta' players minn Pace Grasso. Ġifieri Martin Cicluna, Dennis Mizzi, Joe Camilleri. U kien hemm plejers oħra. Dak tiftakarhom inti? Daw kollha issejħu minn Pace Grasso, ġu Pace Grasso it-tielet diviżjoni kienet tintlab tal-futbol Malti. Jieri, why not minn Għawdex? Issa Għawdex hemm plejers illi huma ta' ċertu livell. Min kien ċertu, inti kellek li xismu żgħira ta' Ħamrun. Gabriel. Tifhem, plejer tajjeb ħafna. Tifhem.
Self, u kemm Jibsef maħna u forma parti minn squadra tal-Under 21. tal-Under 21. Ġifieri, hemm players Tista' ta' livell illi jilagħbu ġewwa l-gżira Awċija. Issa vera, il-livell tal-futbol Awċi mhux il-livell tal-futbol Malti u għalhekk dik hija waħda mir-raġunijiet illi tim bħal Victoria Hotspurs u anki bħal Kerċem u nemmel li ikun hemm iktar iridu jiġu fil-futbol Malti. Jiġu ħafna. Kien hemm in-nadur ukoll, qabel issa forsi l-aspettattiva nbidlet minħabba dak Però mbagħad ħanejdu oħra. Għax jitkellimt, meta konna Orkney, int kont hemmhekk għax għalmi ma jafx, Daniel jirab ukoll irrappreżenta l-Għawdex ma nafx tafx int fil-golf. Fil-golf għall-Gżira Awċija. Naf li lab il-golf. U għet mit-tajbin hawnhekk. Però hemmhekk hemm raġunijiet għaliex sa fejn wasal. Insomma. High level. Però għalhekk imbagħad ma tarax minn ta' quddiem għax l-oħrajn kollha kellhom il-dak xejżulhom li jmexxulhom il-kedi u da. U kien waħdu li timexxi waħdu bir-rieħ kontrih kollox waħdu. Għadik ma sabba Storja ta' ħajti. Insomma. Story of your life. Però hemm bżonn li Għawdex l-Awba Gżira għalihom jekk ħajrabu l-liga għalihom titittijhom. Leġġon, imma x'inhu l-iskop? X'inhu r-raġuni? Ma jilagħbux. Le, mhux ma jilagħbux, x'inhu r-raġuni? Jiena neqpanejt mingħajr ma nkun daqstant kontroversari, illi bil-fors Għawdex jitilgħab il-liga għalih. Mela. Għax in-nies Le, mela. Ejja viċin. L-Italja. Il-Catania u Palermo jilagħbu f'xi lig ta' sqallija. Le. Sewa, morru l-Ingilterra. Akbar hemmhekk għandek sewa il-Cardiff. Wrexham. Swansea, Wrexham, jilagħbu f'xi lig għalihom. L-Ingilterra jilagħbu. Kien hemm żmien anzi kien hemm iċ-ċaqliqa li anki Celtic u Rangers iridu jidħlu fil-lig Ingliż. Ovvjament kien hemm il-problema x'huma rridu jidħlu mill-ewwel fil-Premier League. Ovvjament ma ċettawhomx right li sow iridu jagħmlu proċess bħalma jsir Malta li tibda mill-lower division u patila. Ġifieri, dak huwa l-punt, inti tittara, jekk tittejjeb, vera jgħidli, imma kemm hu sabiħ iktar minn għalek li ma jarawhomx lill-klabb tagħhom. Mela inti Kerċem, il-logit tagħhom, mela Diġu għandek raġun, da ġifieri jekk naħarsu li jgħodżu il-raġuni li ħriġ biha vera nagħmilha għax għaddi minn moħħi. Ilagħbu ġifieri inti il-home matches ħatoħloq dik l-atmosfera illi Kerċem il-supporters tagħhom ħajjiġu għaw Malta. U s-supporters Maltin, jinna fejja. Ġvinta tgħid jibdew jilagħbu Malta u Għawdex ukoll? Żgur. Għax Victoria Hotspurs ma jilagħbux. John, ma għalissa ma jilagħbux. Għalissa. Jekk ikun Financially, let's Intom tkellimtu ma' Hotspurs? ċiġifieri aħna. Ma nix għafin nitkellmu ma' Hotspurs. Le, biex taraw Tistgħu ġew differenza b'dum il-ground tagħhom. Min? Għalhekk. Hotspurs għal-parking jiet il-ground. Ara, li għamlu Victoria Hotspurs u l-aħjar ħaġa futbol Awċi. U ħaqqhom prosi kbir tal-pass li għamlu u tas-suċċess li għamlu. L-investiment li qed isir f'dak il-klabb qed juri l-frott tiegħu. Ġifieri issa Challenge League hija realtà differenti ma nemmen xorta li kif knowing them naf kif jaħdmu naf in-nies li qegħdin hemm. They will push to get promoted. Da ħajjonfqu, ħajinvestu fil-faċilità, fil-skwadra. Business person tajjeb, Ġifieri huwa klabb li għandu ambizzjoni. Da stant għandna ambizzjoni aħna. Ġifieri aħna magħhom hemm relazzjoni tajba bejn żewġ klabbs, imma ovvjament huma Victoria Hotspurs aħna Kerċem huma għandhom l-istorja tagħhom li hija ħafna ikbar minn dik ta' Kerċem ġewwa Għawdex. Imma ovvjament ġewwa Malta hija storja differenti, so we can catch up. Tajjeb. Issa inti diġà qedtilna li moħħhom moħħok hemm qiegħed u anke Kerċem. Jekk daw ifett lilhom ġibdu l-President, jibdu l-idea, u inti tgħidilhom mela jiena ħanitlaq minn hawn. Ikollok tażel tim Malta ma' min tmur. Hemm xi 4 teams partikolari,
jew tmur anka challenge league coach. Ara, onestament, John, taf li bniedem ambizzjuż. Dabla kantonieri, Taf li bniedem ambizzjuż. U dejjem nipprova nħares. Top. To the top. Dejjem kont bħala player. Jiena konna qed nitkellmu qabel l-offerta li kelli l-Italja finanzjarjament rifjutajt 15,000 euro fix-xahar biex aċċettajt 2,000 euro fix-xahar fil-Bulgarija. Għax il-livell kien ħafna iktar għoli. U jiena bniedem li ma narax l-lat ekonomiku, ma nara l-lat ta' livell. Fil-futbol dejjem kont u hekk ħanibqa'. U bħala coach hekk ħanibqa'. Jiena jekk ikun hemm ħanġiblek eżempju biss, jekk ikun hemm jinnaf Birgitara, eżempju ħansemmi isem. U jiġi Birguma United. Birguma United jituni 20,000 euro fix-xahar u Birgitara jituni 1,000, ma Birgitara mmur. Jiena karattru hekk. Ma interessanix tafni sew, ma interessanix mill-flus jien. Jiena bniedem ambizzjuż. Ovvjament naħseb Malta kulħadd jaf min huma l-clubs li wieħed The main clubs. Li għandhom setup tajjeb. Li għandhom setup, li għandhom organizzazzjoni tajba li huma jikkompetu għall-kampjonat. Ovvjament, inti bħala persuna, bħala coach, jo dejjem tipprova jien għandi pro-license. Għaliex għamilta pro-license? Għaliex studjajt da snin kollha, għaliex nattendi seminars, nattendi 6 jew 7 seminars fis-sena barra minn Malta fuq coaching. U non fuq l-eluf ta' euros, ħalili, xadin bil-liri, l-eluf ta' euros, u ninvesti fija nnifsi għalix. There is a reason. Mux jgħat għax nħobb il-futbol namil dak, nħobb il-futbol mu nara l-World Cup, non fuq l-eluf ta' liri jem. Biex mu nara il-futbol, mux biex ninvesti fija nnifsi, għallura jem raġuni għalix. U nkun giddib ngħidlek le, preferi mu ma Birguma 20,000 u ma mux ma Birgitara l-1000. Min meta kont tiraf inti Malta. Kelkom tim tajjeb ħafna anke fit-tim nazzjonali. Jien għadni niftakrek fil-logħba ta' Balearic Islands għaw ta' labna Malta kontra Ġew Majorka. Niftakar kien hemm 15,000 fruħ kollha jgħidu, kollha jilagħbu Primera Liga, Real Madrid, kolunki, qasmin, għax magħmul Balearic Islands. Għax dawn rridu jinqataw għalihom. Jinqataw għalihom Ispanja. Li ġew 15,000 fruħ. Aħna konna, intom il-players, waħedkom bil-coach. U konna 3 ġurnalisti, Simon. Konna jiena, Mario Saliba u... Kevin għad-sopperdi? Għaxin ċert Kevin Fiġira kien għalja u jiva. U liħor Tony għaw xismu. Kien Marwan. Twani Buħarġar. Ekku. Twani Buħarġar. Jaffilnu. U niftakar dawk jgħajtom 15,000 u f'daqqa waħda nara l-bugi minn nofsi ground, jaqbes fi, 2, 3, 4, 5. Aħna għumna jisna volo, 4 fost 15,000. Jaqassam li ċuks, l-woko, u l-baħni roħna jibxejn. U daw qabel kienu ġew jgħajruna dos. Għantu kontna xoħra. In-nies kollha jgħajruna. Niftakar teħx kem bkejna, tifhem? Għax ma stennejt. U l-approba mill-gbarnet. U ġejt Malta u kollha nfaħru fuq il-television stations tagħna kien jixaqleb. U anke ċuks biltu ħafna intu kien hemm it-tim kollu kien tajjeb. U inti la kien ma nafx tak. Ġifieri. Daw it-teams Malta. Illum il-futbol inbidel. Segwi il-futbol Malti? Jivi komala. Li għam bħalissa. Wieħed mill-li tistaw tiskellmu mela Simon Żgur għax ma fallix logħba. Ekku. Fej Franti kont ma nfallix waħda jien id-darba kollha jitkellem fuqhom fil-half time wara l-logħba kollha nammiraku. U prosit għax niftakar ġiri kont id-dar naraw, ġiri half time
u kien bis-saħħa tal-li inti tkun qed titkellem fuq inkompli ttieħa grazzi għalik. Għaliex taħseb inbiżel tajjeb il-futbol Malti u għaliex? Il-barranin, is-saħħa. Ara jien għandi opinjoni personali fuq dik il-ħaġa u issa tkun kontroversjali. Ara, il-futbol Malti ħaniġu dal-aħħar ftit snin. Kemm ilu Joseph li l-MPL bdiet taħdem. Naħseb il-futbol għamel bidla fenomenali. Għandu x'jaqsam organizzazzjoni, following, kif isiru l-affarijiet. Ġifieri naħseb Joseph Muscat naħseb wera dal-aħħar 10 snin kemm fil-futbol u kemm f'affarijiet oħra li ma nixtiex nidħol fihom. Fissat fil-futbol, jien kellimtu bellani. Ara, meta bniedem Għallinna kif beda jżomm mal-Milan, tiftakar? Kif beda jżomm mal-Milan, ġifieri hemmhekk li Meta jkun hemm bniedem. Ara, meta jkun hemm problema li lek hemmhekk kien eżattido. Meta jkun hemm bniedem, u dik hija opinjoni personali tiegħi. Meta jkun hemm bniedem li jirressuscita poplu. Sa mhux ħajtħu fil-politika u hekk għax dan mhux Le, hija parti mill-politika tad-dinja għax inti ġej minn pajjiż komunist. Meta jkun hemm bniedem Football is politics ukoll, eh? Meta jkun hemm bniedem li jirrissuscita poplu jew pajjiż u ħafna affarijiet f'ħafna aspetti. Mbagħad ikun hemm dak it-tip ta' bniedem jieħu ħsieb u jibda jmexxi u jibda jorganizza xi ħaġa bħal l-MPL. Ma jistax ikun ħlief suċċess. Ovvjament ħajkun hemm ħafna kontroversi, ħajkun hemm ħafna nies ma jaqblux fuq hekk, imma sfortunatament dak huwa pajjiżna, għandna ħafna opinjonijiet differenti, kulħadd irid jgħid tiegħu u l-ħares kulħadd jaqbel jiġifieri sens jaqbel ma' ħafna affarijiet bħal-MPL il-maġġoranza tagħhom ġieli ġejt ikkritikat ukoll anke minn sħabi stess. Imma u hemm affarijiet li ħerrenġaw ruħhom anke l-istaġun li ġej, affarijiet li tkellimnihom illi tajna pariru fuqhom. Imma ħadd ma jista' jinnega kif ħatejt inti illi f'dawn l-aħħar 3 snin il-futbol Malti fuq livell ta' klabb qegħdin nitkellmu għamel avvanz, però dan huwa jidher mis-suċċess li kisbu Ħamrun. Għidla Ħamrun bis-saħħa tal-MPL kisbu suċċess le, mhux bis-saħħa tal-MPL għax investew fit-tim ħafna huma fl-iskwadra, imma is-setup tal-futbol kif ġie għenhom biex jola l-livell għax inti taf biżejjed Bugi li inti iktar ma tilab f'livell għoli iktar ħadd itjieb. Ekku. Jien naħseb futbol ara. U l-barranin. Il-futbol Malti, ħaniġi fuq il-barranin Ġon, permettili. Il-futbol Malti, bħal Malti inti sejm il-Ħamrun investew bil-kbir. Imma għal xejn investi. Jekk ma jkollokx setup, jew ma jkollokx opposition ta' livell. Għax inti tista' tiġi hawnhekk u tilab tagħti 6-7 l kulħadd. U mbagħad ħatmur, ħattilab kontra dawk in-nies hemm taffaċċja realtà hemmhekk. And it's not going to work. Allura, il-Ħamrun u jittirid jaraw kolli labu fil-gruppi tal-Europa League, tal-Conference League, skużani. But they weren't outclassed. And they weren't outclassed, they won games, they drew games, and they gave their all. Ġew jilabu fil-kampjonat Malti u jiet jistenna jgħidu mala jekk ġew draw jirabbu lil dawk, ħajatu xabal kulħadd. Ma ġarax hekk. Ma ġarax hekk. Għaliex? Għax hemm klabs oħra li huma tal-livell ukoll. Issa fuq barranin, Ġon, jiena dik hija misconception li għandu sfortunatament dal-pajjiż. Għax plejer barrani mala da tajjeb. Hemm mhux ħansemmi ismijiet ta' clubs, ma hemm clubs fil-MPL li għandhom numru ta' barranin kbir li dispjaċini ngħid it-tfal Maltin u maġar darbit aħjar minnu. Imma għax ovvjament plejer Malti tajjeb irid jitħallas tajjeb. L-lum il-ġurnata l-futbol sar xogħol. Qabel ma kienx hekk. L-lum il-ġurnata kull plejer Malti mistenni, speċjalment fil-Premier, mistenni ikun full timer. Hemm plejers barranin. Mhux qed nitkellem fuq livell, hemm plejers tal-livell għoli. Imma wieħed mhumiex kollha saħħa. Wieħed jekk aħna ħaniftwu għall-barranin li huwa diġà miftuħ, imma jekk ħaniftwu għall-barranin, jiena fl-opinjoni tiegħi irid ikun hemm kriterja ta' x'barranin indaħlu aħna fil-pajjiż bħala kwalità ta' futbol. Mhux scouting qed isir fuq il-barranin. Ma tistax inti timxi fuq videos biss.
ta' plejer barrani, għax inti Ġon, jek titlob li ritrat li bat li ritrat tiegħi. Ħanażel l-aħħar wieħed li għandi ovvju għandhom nirranġa. Sewa biex ngħidlek isma' dal ritrat tiegħi, imma ir-realtà turi li d-disa l-oħra mhumiex daqshekk tajbin li ritratti u l-istess plejer inti scouting tagħmel għandek clubs normali ta' mhux clubs kbar imorrulek 4-5 times minn tal-inqas jaraw plejer għax inti ġurnata seta' ma kienx ma jiflaħ mhux 100%, mhux fiżikament fit, forsi għandu xi problemi familjari, allura inti jaraw fitnesses differenti biex jassessjaw u jagħtu il-points pratikament isek qed tagħmel eżami sewwa fuq kriterji differenti. Jekk ħana qalbu professjonali, ikonna tip ta' scouting. Bil-fors, ma tistax biex iġib ċertu barranin. Issa jgħidli għaw minn laqat ċertu barranin iva, imma għaw barranin ukoll illi kif qal Daniel, għaw Maltin aħjar. Jiena biex nġib barrani on a level, on the same level. Ta' plejer Malti ma nġibux. Irid ikun illi il-plejer Malti ħajjitgħallem il-barrani. Però skont il-ħaġġ għammettija hawnhekk, l-aħħar podcast li kellna hawnhekk. Qal jiġu ħurħat. Li il-Maltin jitolbu iżjed flus. Eżatt, jiġu ħurħat jekk jgħidhom. Ġo nara, jiena ħanġib. Jiena ngħaddi minnha. Ekku dik ir-realtà, jiena ngħaddi minnha. Klab tagħna eżempju. Ikollok plejer sawxin jitolbu ċertu somma. Sa mhux ħansem min-numri, ma jitolbu ċertu somma li hija mhix żgħira. Hija paga tajba ħafna l-futbol Malti. Fjawda xi tħassu tajba. Żgur li tħallsu magħna. Jitolbok somma. Jiena naf biċ-ċert li f'dik is-somma nista' ġib 3 barranin, 3, nraqadhom kollha l-istess appartament u jiġu nirħas. Imma ovvjament il-livell ta' dat-tifel huwa ħafna aħjar minn dawk it-3 combined. Imma għaliex? Allura għalfejn aħna nġibu 4 barranin raqdhom ġu flet wieħed. Ħalsom 700 euro l-wieħed. Inti t-terba plesi jilagħbu mhux wieħed. John, jiena, illum kemm jista' jkun hemm barranin fil-kampjonat Malti? 9 le? 9. 11 fil-pitch le. Fil-pitch le, ma 11 jista' jkunu fil-skwadra u 11 Malti. Narijek qiegħda. Eżatt. Allura għaliex jiena ma naqbadx inhom fuq iktar unġib 7 ta' stoffa. U nilab bit-tfal Malti. Kemm tilabu barranin? Issa din sena 6. Il-punt jiena immur. Malti barranin anke tkun Malti barrani. Malti ġew barrani. John, jiena. Sorry ta' jiena għadha xejn ma ħarġitlix. Il-punt huwa. Jivvota fejda Franza fejn. Jivvota. Għan ħafna anomaliji li ridu imma il-punt qiegħed hawnhekk il-inti you have to more rely on quality milli quantity. Inti quality niftakar. Fl-80s, fil-bidu tal-80s, meta bdew l-era tal-barranin, meta niftakar kien Alla tieħi glorja tal-ġenna, dak iż-żmien Viktor Tedesco, illi kien beda r-rivoluzzjoni. Pratikament il-futbol kien imut, għamu Hamrun Spartans, dak iż-żmien Viktor Tedesco mbagħad beda kulħadd. Tajt li so, mbagħad Belt, Birkirkara. U bda jġib il-barranin, kien ġab żewġ plejers barranin li kienu għal Malta kienu ta' livell. Ġew plejers ta' livell Malta mela le barranin, għadna kemm rajna wieħed fit-tazza tad-dinja mal-Kanada. Il-Promise. Ġifier kien għax il-mentalità nbidlet illi qabel kienu jiġu turi tajjar ħjar biex jirritiraw hawnhekk u forsi just working holiday. Illum il-ġurnata ħafna minnhom a stepping stone biex tidħol fil-futbol Ewropew. Ġifieri bdew minn Malta minn pajjiż żgħir biex jagħtinaw iċ-ċans u mbagħad jimirħu l-hemm u law. Kellna ħafna players li bdew Malta u marru barra minn Malta. Sejli marru ma' xi top club kien hemm marru wkoll ta' Promise wieħed minnhom kien hemm x'ismu li kien ma' Crystal Palace ukoll. Ma nistax dak ismu kien mal-Florian. Ġifieri hemm players u naħseb li hemm irridu naħarsu illi nattiraw ċertu players ta' kwalità. Den jisema li Joseph Muscat l-ewwel. Meta tkell kombinazzjoni kelli kien mistieden fil-primex tal-aħħar partita tal-aħħar roba tal-kampjonat, id-deġiti tal-kampjonat.
il-finalissima. Intervista mbagħad imma off camera tkellimna wkoll fuq ċertu aspetti. Waħda mill-aspetti li qalli kemm live u anki privatament illi il-viżjoni tiegħu jixtieq illi il-players barra immorru illi konna players barranin mhux qed insemmu aħna di Messista, di Ronaldos, di Bellinghams, ma players barranin, average players tajbin li jilabu f'kampjonati maġġuri fl-Ewropa ma mhux kienna fil-Premier League pereżempju li jilabu fl-Olanda, jilabu fil-Bulgarija, jilabu postijiet hekk, illi mhux aħna mmorru għalihom u ma jażlu lil Malta li jiġu hawnhekk għax il-livell ikun ogħla. Issa di mhux se tiġri millu malada, ma tiġa tiġri, tiġa l-livell qed jurina, tiġa aħna qabel konna Belt, Furjana, Slima, Birkirkara, Hibs, ma ħamru dal-aħħar għax ħamru żmien. Sewa. Issa dawk is-sitta ġew 8, titiżid il-Marsa Xloq magħhom, titiżid il-Gżira magħhom. Sewa. Jiġifieri u qed jidher ċar is-sena l-oħra kellna fil-closing round 3 clubs kbar bl-unuri bl-isem, Hibernians, Slima u Birkirkara li labu fil-bottom 6. Jiġifieri dak qed jurik illi il-level da ma ġewx kombinazzjoni hemm isfel għax klab oħra issaħħu, klab oħra investew, klab oħra kienu aħjar minnhom. Mhux kombinazzjoni. Issa dis-sena qed naraw u l-klabs kollha jissaħħu, l-klabs kollha jagħmel it-taqtieħ tkun ħafna u ħafna ikbar. Min se jrid jispiċċa mal-ewwel sitta, xi klabs minn daw ħajspiċċaw mal-bottom 6 bil-fors għax 6 postijiet u ma 6 postijiet ma jsux jidħlu u jkun hemm wieħed ġemp u oħra ġemp ieħor sitta jidħlu, ħajkollok xi klabb minn dawn l-ikbar illi ħajspiċċa mal-bottom 6 kemm fl-ewwel fażi u kemm fit-tieni fażi. U dak huwa s-sabiħ tal-format minn kelli forsi ma jaqbilx miegħi illi l-format ġab rivoluzzjoni fil-futbol Malti. Issa għandu xi ċertu difetti mela xi ħaġa ma fiex difetti jekk nara li l-nifsi fil-mera nara l-difett. Ġifieri ma hemm it-tajjeb ukoll. Kull ħaġa għandha id-difetti, imma żgur il-kampjonat Malti kif irrivoluzzjona ruħu qed jgħin sabiex il-futbol ikun jagħmel avvanz. Qed niftakar ukoll dak il-plejer kien Bolasi illi ta' Florjana illi mar ma' Crystal Palace fil-fatt u da. Il-futbol Malti għamel avvanz, ħajkompli għamel avvanz. Rajna l-Florjana. Da Florjana labu din il-ġimgħa ma' Shamrock Rovers. Sa Shamrock Rovers huwa klabb ewlieni fl-Irlanda illi anke fiċ-Champions League is-sena l-oħra il-Milan repulhom kien xejn. Jiġifieri għamel avvanzi gruppi. Il-Milan qed nitkellmu. Jiġifieri hemmhekk rajna illi qegħdin dan mhux il-ħamrun kienu. Il-Florjan issa, għara tgħidli mhux iċ-Champions ta' Malta. Mela le. Imma forsi il-ħamrun kienu ħafna jgħidu għax il-ħamrun fukati fuq l-Ewropa iktar. Manki qed naraw Florjana u jalla naraw il-klabs l-oħra illi jkollhom u nemmen li ħajkollhom riżultati tajbin minn kellu l-oppożizzjoni għax illum il-futbol Malti minkejja il-kritika li jirċievi qed ikun hemm investiment li bna aktar lejn il-professjonaliżmu, hemm affarijiet li hemm bżonn jirranġaw għax ovvjament xejn mu perfett, imma naħseb id-direzzjoni anke amministrattiva ta' ċertu klabs qed tkun tali illi qed turi l-isma' jew ħankunu seri jew m'għandniex lok. Fil-fatt innotajt jiena issa oħra il-podcast kien ġibt il-presidenti kollha wetu għalihom. Kollha 40-year-olds, maximum 50. Ġifieri kollha tal-istess età. U daw għandhom idea differenti. Ħafna minnhom business oriented. Business oriented. Bil-forsi qed tkun. U kollha għamlu it-timċib bħalma qed tagħmlu intom, bħalma għamlu Victoria Hospice. Hemm oħrajn żgur. Naf li hemm għawċin qed jarawni iktar bħalissa. Waħda mill-affarijiet John illi għenet ukoll il-liġi tal-kummerċjalizzazzjoni ħedu ukoll. Għax ġi kienet għax inti għandek iċ-ċans illi inti tista' timraħ mhux isnijena isek qed tgħid sewa bini jien qed ngħix f'appartament mikri. Jiena nagħmel ġodda l-appartament qatt mhuwa tiegħi. Imma jiena għandi dari nista' nagħmel li rrid qed ninvesti fiha u jien naf forsi fil-futur li ngħidu aħna b'aspett personali tista' tbieħha. Issa, klabb ta' futbol jekk għandu
liġi tal-kummerċjalizzazzjoni jistemmek inti jagħmel proġetti kbar, mhux qed ma jafx fejn jista' jasal, jiġri kienet ħafna liġi tal-kummerċjalizzazzjoni. U wieħed insemmi issa qabel nagħlqu li Kerċem, qed insemmu l-Kerċem, huwa tim li għandu ground, għandu proprjetajiet. Dewaqt ikollu padellu kol. Vera, Padel, vera. Għandek it-tennis. Flok il-tennis u flok il-parking area, xeħsew għedni. ħanibnu hotel, Ukoll. ħanibnu hotel ta' 30 kamra. Taf li hemmhekk kien joqgħod il-Kardinal Mario Beck ukoll. Iva, ma' faċċata. Għandhom il-barka vekko. Għandhom il-barka tiegħu Għandhom il-barka. Mhux qed nixxedi la verità. La verità. Hemm ukoll fejn l-anzjani jmorru active aging. Iva, aħna hemmhekk għandna kuljum għadu xem. Kuljum. Ma kien hemm tiftakru? Iva, kuljum ikun hemm attivitajiet dak il-klabb, kemm għall-anzjani, kemm għall-żgħażagħ fil-komunità. Allura ħafna affarijiet isiru apparti il-futbol ġodda ġewwa Kerċem. Nirringrazzjak ħafna Daniel. Kien interessanti bħal dejjem titkellem kif tħossha. Naf biċ-ċert li kull fejn jkun hemm inti dejjem timxi l-qudiem għax jiena narġa' ngħid niftakar lil bintek tiġi il-Ġermanja tagħmel fashion shows kollha kienu jġennu u int kont tgħidli inħassel għax naf li dik għandha DNA tiegħi. U l-mod tagħha vera kienet fejn illum daqshekk waqfet issa. Issa taqset u għandha x-xogħol tagħha. U inti oġobni ħafna Simon ħafna dejjem toġobni, imma wara da sentejn ixek fl-MPLM, meta tarhom kollha l-futbol, jien inħoss li dak iż-żmien li kont naraw il-futbol kollu. Fil-kamra ta' qabel tal-aħħar jiena inti konna kunu kollha konna naraw il-futbol, it-tiżi biex titkellem fuq il-futbol tistara l-lobit. Tikkritika. Tajjeb, illum minix hekk imma ħanaġa nibda. Għandekx tikkritika. Nikkritika. Imma mhux wis, għax xogħol mhux qiegħed fuqek, m'għandix programm ta' kritika. Tajjeb, nikkritika li nixtieq il-ġid, il-progress, il-pożittiv. Kritika pożittiva. Aħna kritika dejjem kostruttiva. Jiena forsi ftit jafu jiena kont kritikajtu ħafna lil Daniel meta ġimgħata u provajt ħankun onest nirżikolah fuq replay. Il-programm li kont nagħmel. Però kont studintu darba, xejn studintu darba ma jiġux, għas kemm naqlalu. U ġieħ, għasarattant kien beda jiġib, kulħadd iridu dem. Sama sar dak li llum. U niftakar kien qalli xi ħaġa, għajt insomma u għallimta lill-uliedi, tkellimta ma' Marti u tkellimta ma' kulħadd. Nixtieq ħaġa ngħidhaw. X'qed li eżatt. Kont qed li jien wasalt fejn wasalt biex nisfida lilek. U jiena kont raġel skużajtuħi ma' Malta kollha. Ikelli żball. Narġa' niskuża ruħi. Però llum le, narġa' nagħmilha ħadd tasal fejn wasalt. Tajjeb hekk. Mela tgħidli li kowx ħażin. Nirringrazzjak ħafna Simon. Grazzi li Żgur li d-darba ħatkun parti għax ħanamlu dejja nibdu u ħalli iktar neħu u waslu l-affarijiet pożittivi u anke nagħmlu lill-supporters kif jifhmu l-logħba tagħna. Din il-logħba tagħna. After all l-aħħar żewġ kampjonati l-aqwa żewġ teams saru champions. Kienet kif kienet il-logħba, dak kienu l-aqwa u rew. Grazzi ħafna, narawkom ġimgħa d-dieħla.